Illum ser niċċelebraw il-festa tal-Magħmudija tal-Mulej. Din il-festa turina li Ġesu minkejja li hu liben ta' Alla xorta ried li jitgħammed sabiex iwettaq b'mod komplut ir-rieda tal-Missier u iqaddes l-ilma tal-Magħmudija. Nagħtu bidu għal din il-konċelebrazzjoni billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien.
مشيني الكلمة تياك تمليني بالفم. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inġbarna flimkien illum biex niċċelebraw il-festa tal-Mamudija tal-Mulej. Imma fija niċċelebraw ukoll il-Mamudija ta' kull wieħed u kull waħda minna. Biex nitħejjew tajjeb bħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna miegħu l-ewwel fil-kelma mbagħad fil-ħobs u fl-imbejt fl-Ewkaristija, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, imma ejjew narfu wkoll li l-Mulej jħobbna tant li jaħfrilna fiskiet li tolbu maħfra taħtijietna. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġini, lill-Anġli, lill-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet.
Nitolbu. U Alla, ibnek il-waħdini der fostna fin-natura tagħna l-bnedmin. Għamel li permezz tiegħu niġġeddu minn ġewwa fl-ispirtu. Kif minn barra bl-għajnejn tal-ġisem għarafnieh bniedem bħalna, u li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ara mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, araw, il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnuż. Ma jgħajjatx, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, għażba mġenġla ma jiksirix, mużbieħ inemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jgħejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art, u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, qbattek minn idek u ħaristek u għamilt minnek pat tal-poplu, dawl għal-ġnuż biex jent tiftaħ għajnejn il-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u lil dawk li hemm fid-dlam minn dar l-għeluq. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Għatu lill-mulej u li Alla, għatu lill-mulej glorja u qawwa. Għatu lill-mulej il-glorja ta' ismu, imu l-mulej fil-amara imqazza tiegħu. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Leħen il-mulej fuq l-ibħra, il-mulej fuq l-ibħra kotrana, leħen il-mulej bil-qawwa, leħen il-mulej bil-glorja. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Alla tal-glorja irriet u fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq l-arar, isaltan il-mulej għal dejjem. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu fis-sliem. It-tieni qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares l-imwiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun mill-liema poplu jkun. Huwa bagħat il-kelma tiegħu lil ulied Iżrael u xandrilhom is-sliem permezz ta' Ġesu Kristu li hu s-sit ta' kollox. Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilea wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Ġesu ikkonsagra lil Ġesu, kif Alla ikkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa, u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla, inqumu bil-wieqfa. Ismewit infetħu u leħen il-missier instema' dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu.
المولي معكم. قري من الأخبار الطيبة سكون سان ماتيو. Dak iż-żmien Ġesu ġie mill-Galilija lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitgħammed minnu. Imma Ġwanni ma ħallih xo qallu, jiena hu li jeħtieġ li nitgħammed minnek u inti tiġi għandi? Ġesu qallu, inti għal issa ħallik minn dan, għax hekk jixraq nagħmlu biex intemmu s-sewwa kollu. Imbagħad Ġwanni ħallih jitgħammed. Ġesu wara li tgħammed minnu fih tala mill-ilma u wara s-smewit infetħu u ra l-Ispiritu ta' Alla nieżel qisu ħamiema u ġej għal fuqu. U mis-smewiet instama' leħen jgħid, dan hu ibni l-għażiż fi ħsieb il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-Mulej. Ma nkunx qiegħed nikxef sigriti jekk ngħid li llum hawn ħafna nsara mamdejn imma l-mamudija poġġewha fil-kexxun. Il-mamudija għalihom qisha qatt ma kienet. X'differenza tagħmel meta aħna l-mamudija li rċevejna nippruvaw ngħixuha? Jew aħjar x'differenza jkun hemm bejn dan id-don, dan ir-rigal tal-mamudija jipprova jħadmu fil-ħajja tiegħu u dawk li ma jħadmuhx. Jew x'differenza hemm bejn min irċieva l-mamudija u min ma rċevijiex. Qatt ippruvajna nirrisponduhom dawn il-mistoqsijiet illi jagħmlu ħafna sens għalina, mod speċjali aħna li nippruvaw il-fidi tagħna nittraduċuha f'ħajja, nbidluha f'ħajja. Wieħed mill-iktar kotba antiki fil-Knisja, il-ktib li jissejjaħ id-Didake jew bil-Malti il-Katekesi ta' 12 l-Apostlu, jgħid illi meta tara wieħed mammet u wieħed li mhux mammet fit-triq, int ma tagħmilx differenza. It-tnejn jilbsu l-istess, it-tnejn jieklu l-istess, it-tnejn jgħixu fid-djar, it-tnejn imorru għax-xogħol. Mela fejn id-differenza? Hemm differenza jew le, u żgur li hemm differenza u differenza kbira. U dan hu dak li jagħmel San Mattew illum fil-Vanġelu. Jipprova jurina, jipprova jgħallimna kif ipprova jagħmel lill-ewwel insara li kellhom din id-diffikultà x'tagħmel il-mamudija fina. Din kienet il-mistoqsija ta' dawk li semgħu għall-ewwel darba din il-kelma l-Vanġelu. U mhux il-komunità ta' San Mattew biss, imma il-komunitajiet insara kollha. Fil-fatt dan il-Vanġelu tal-mamudija tal-Mulej insibuh fl-4 evanġelisti, fl-4 li huma Ġesu li jitgħammed. U fil-mamudija tiegħu allura aħna nistgħu nilmħu l-esperjenza tal-mamudija u tal-ħajja nisranija tagħna. Ejja nippruvaw nifhmu ftit isbuħija ta' din l-aħbar tajba li għadna kif smajna. U il-kobor ta' dan id-don tal-mamudija li aħna rċivejna. Kemm aħna xxurtjati, kemm aħna fortunati li aħna mamdejn, kemm aħna fortunati li rċevejna dan ir-rigal kbir. Imma biex verament niggustaw dan ir-rigal, irridu nagħmlu l-esperjenza tiegħu fil-ħajja tagħna. Il-Vanġelu jgħinna nagħmlu din l-esperjenza. X'jagħmel Ġesu? Il-Vanġelu jibda Ġesu mill-Galilija, immaġinaw il-Galilija żona, post, reġjun, in-naħa ta' fuq net ta' Iżrael.
mill-Galilija jinżel fil-Ġordan, jgħidilna l-Vanġelu. Il-Ġordan hija xmara li kienet il-konfini u għada sal-lum, il-konfini bejn l-art imwieda, l-art ta' Izrael, l-art li Alla dejjem wiegħed lill-poplu tiegħu, il-konfini bejn din l-art u l-art tal-pagani, il-Ġordanja tal-lum, id-deżert tal-Arabja. Imma din kienet il-konfini li l-poplu ħafna snin qabel Ġesu kien qasam biex daħal fl-art imwieda u ħireġ mill-jasar mill-iskjavitu tal-Eġittu. U Ġesu jinżel mill-Galilija għal Ġordan. Issa l-kelma Ġordan l-isem ta' xmara minnu nnifsu tafu xi fisser dak li jinżel. Il-kelma Ġordan bil-ludi tfisser dak li jinżel. Allura Ġesu jinżel mill-Galilija f'dak li jinżel. Imma mhux jinżel fil-Ġordan biss, imma biex jereq fil-Ġordan. Il-Vanġelu jgħidilna biex jitammet fil-Ġordan, biex jinżel iktar l-isfel fil-Ġordan. U din hija l-ewwel kundizzjoni biex aħna ngħixu l-Mamudija. Il-Mamudija mhix rigal ta' Alla biss. Il-Mamudija dialogu. Il-Mamudija hi dialogu bejn Alla, id-don tiegħu u l-akkoljenza jew in-nuqqas ta' akkoljenza tagħna. U Ġesu jurina li min l-ewwel kundizzjoni aħna li aħna rridu nidħlu fija biex din il-Mamudija ngħixuha bis-serjetà, ma tkun sempliċement ċertifikat. Ħafna drabi il-Mamudija tagħna ċertifikat. Imma esperjenza tal-ħajja. U l-ewwel kundizzjoni hija l-umiltà. Ġesu li jinżel mill-Galilija fil-Ġordan, il-Ġordan u diġà dak li jinżel u jitammet jereq, jinżel iktar l-isfel. L-ewwel kundizzjoni hija l-arfien, il-konsapevolezza li aħna weħidna maħna xejn, li aħna weħidna maħniex kapaċi, li aħna niddependu minn Alla, li l-Mamudija, li l-ħajja nisranija tagħna hi rigal, ġejja minn xi ħadd ieħor. Fil-fatt Ġesu lanqas jitammet waħdu fil-Ġordan, imma jirċievi l-Mamudija jereq jinżel l-isfel fil-Ġordan minn idejn Ġwanni. Tanti Ġwanni jgħidlu mhux jien nammet lilek, mhux jien tammet lili imma jien. Skużawni, mhux Ġwanni jinfixel, għax Ġwanni jrid jitammetu, mhux jien nammet lilek imma jien tammet lili. Tant li l-Mamudija rigal, don. Xi ħaġa li aħna ma nġibux bidejna. Ġesu nnifsu jirċievi il-Mamudija jereq fix-xmara Ġordan minn idejn Ġwanni. U jkompli il-Vanġelu tal-lum. Meta Ġesu jinżel fix-xmara Ġordan x'ikun qiegħed jagħmel. Li kieku konna hemm dakinhar, konna qed nagħmlu dan il-ġest importanti, sinifikattiv, kieku ma konniex nindunaw b'Ġesu, konna naħsbu li Ġesu u ieħor bħalna, u persuna oħra bħalek, bħal kull wieħed u kull waħda minna, li qiegħed jagħmel dan il-ġest. Ma konniex inkunu nafu. In-nies għalfejn kienu jmorru jitamdu minn Ġwanni. Tifsira sabiħa immens. Ġwanni kien jammet fil-Ġordan f'dan il-konfini bejn l-art imwieda u l-art pagana biex lin-nies jgħidilhom isma' aħna għandna bżonn nerġgħu nagħmlu l-esperjenza li għamlu mis-sirjietna meta qasmu daħlu fl-art imwieda u proprju hawnhekk fil-konfini wedu li jkunu fidili lejn Alla, wedu li jbidlu ħajjithom, wedu li jkunu tassew jgħixu tassew bħala ulied ta' Alla. Din kienet it-tifsira tal-Mamudija ta' Ġwanni. Daw kienu jerġgħu jaqsmu fuq in-naħa tal-Ġordanja, kienu joħorġu mill-art imwieda, jaqsmu l-Ġordan, jerqu fil-Ġordan, jitamdu fil-Ġordan u jidħlu mill-ġdid fl-art imwieda biex jerġgħu jġeddu huma x-xewqa tagħhom li jkunu fidili għal-liġi, fidili għal Alla. Imma Ġesu ma kellux bżonn jagħmilha din il-biċċa tax-xogħol. Għax Ġesu huwa liben ta' Alla, Ġesu hu dak li minn dejjem u fidej lejn il-missier. Għalfejn jagħmilha Ġesu? Ġesu jagħmilha propju biex jitħallat u jitwaħħad magħna, biex isir wieħed minna, biex ikun bħalna. Ippruvaw immaġinaw ftejt, Ġesu ma ġembi jien midneb,
jien li għandi bżonn nikkonverti, jien li għandi bżonn nerġa' nġeddet ix-xewqa tiegħi li nobdi l-kelma ta' Alla, li nobdi l-liġi ta' Alla. U Ġesu qiegħed ma' ġenbi u li hu l-perfett. Ġesu qiegħed ma' ġenbi d-dnub tiegħi. Ġesu jinżel saħansitra u jiċċappas bl-ilma maħmux illi jien ħammiex bid-dnubit tiegħi bl-ilma maħmux tal-Ġordan. Araw allura kif iġib ruħu Alla f'Ġesu fil-persuna ta' Ġesu mad-dnub tagħna, mad-dnub tiegħek. Id-dnub tiegħek u imbierek, għalli ma raġun imbierek. Għax hemmhekk hemm Ġesu, jalla tinduna bih int lil Ġesu. U Ġesu jrid jerfek minn dak id-dnub. Irid jgħinek taqsam u tidħol fl-arti mwieda. Irid jgħinek tikseb il-milja tal-umanità tiegħek. Is-sbuħija, il-kobor ta' dak li jint. Irid jgħinek tħossok verament iben ta' Alla. U fil-fatt xiġri, meta jitla mill-ilma, il-Vanġelu juża kelma qawwija ħafna, kważi l-ilma jobsqu lil Ġesu, jarmih il-barra. Bħalli kieku jirxoxta mill-mewt, li titgħammet ifisser tmowt, li toħroġ mill-ilma jfisser tirxoxta. U kif joħroġ mill-ilma xiġri? Isemgħu l-Vanġelu, ismewit jinfetħu. Mhix kelma mpoġġija għal xejn hemmhekk, mejlewx fl-avvent krabna u tlabna mal-profeta Eżajija, mhux li kienu smewit jinfetħu, anzi l-kelma iktar qawwija, mhux li kienu smewit jiċċartu u inti tinżel. Il-low tal-ħafna snejn kienu jħossu li Alla mbiet minnhom kif skultant inħossu aħna. Alla mbiet minna. Kienu jemnu li hemm 7 smewiet il-lowt. U Alla qiegħed fuq it-tron, fuq net, fuq is-7 sema. U bejn sema u ieħor, il-lut kienu jaħsbu li hemm 500 sena mixi bejn sema u ieħor. 500 sena mixi. Immaġinaw. Issa dawn is-smewiet jiċċartu, jinfetħu. Il-Vanġelu ta' San Mark juża kelma qawwija ħafna. Jiċċartu mingħajr ma jistgħu jerġgħu jinħietu, mingħajr ma jistgħu jerġgħu jingħaqdu. Għaliex jinfetħu? Għax Alla issa huma l-bniedem. Alla mhux inbiet mill-bniedem. U tant mhux inbiet mill-bniedem li jinstema' l-leħen misħaba. Inti ibni. U dan mhux fuq Ġesu biss, dan fuq kull wieħed u fuq kull waħda minna, din il-magħmudija. Dan hu s-sabiħ, dan hu l-kobor, illi Alla l-missier lilek, il-kull wieħed u kull waħda minna, isejjaħlek inti jibni. Inti jibni. U mhux ibni biss, inti jibni l-għażejs, din ma qalix għal Ġesu biss il-missier, imma jgħid għal kull wieħed u kull waħda minna, u kontinwament anki issa. Il-magħmudija tagħna mhix episodju tal-passat, imma hi grazzja li aħna nġorru kuljum. Inti jibni l-għażejs. Xi ġifieri l-għażejs? Il-kelma il-għażejs nerġa' insibuha fl-Antik Testament, kapitlu 22 fil-Ktieb tal-Ġenesi, meta Alla lil Abram jgħidlu aqbad lil ibnek. Liema wieħed għax kellu 2 Abram. Kellu l-Ismael, il-liben li ġie mill-Eġizzjana minn Hagar, u kellu l-ibnu l-għażejs, il-Iżak, li ġie minn Sara minn Martu. U Alla jgħidu aqbad lil ibnek il-għażejs. U meta misħaba jinstema' l-leħen, inti jibni l-għażejs, inti jibni il-predilett, inti jibni l-mażgħul, inti jibni li inti x-xurtjat għax għandi mħabba speċjali għalejk. U din irrid inħossa jien Mammet, int Mammet Mamda, irridu nħossuha. Dejn is-sejħa din lajta ta' Alla l-missier, fuq kull wieħed u kull waħda minna kontinwament. Inti ibni l-għażejs. Iwa, inti ibni l-għażejs. U jkompli l-Vanġelu li fih ħsieb il-għaxqa tiegħi. U hawnhekk għandna riferiment għall-ewwel qari li smajna illum, kapitlu 42 tal-Profeta Eżajija. Inti ibni li fik insib l-għaxqa tiegħi, fik nitaxxa. Għaliex Alla l-missier jitaxxaq b'Ġesu? Meta Alla l-missier jitaxxaq bija u bejk? Meta aħna ngħixu il-milja tal-umanità tagħna, meta aħna ngħixu l-fidi tagħna, meta aħna ngħixu f'din l-umiltà, meta jien inħossni jiben tal-missier, meta jien lil-midneb bħal Ġesu, lil-midneb hija ma nikkundannax, ma niġġudikax. Meta jien lil-midneb hija ma nikkastigax, ma nxandrux mal-erba' tirjie. Meta jien lil-midneb hija ninżel miegħu fl-ilma maħmuġ tiegħu biex ngħinu jqum, jgħinu jintrefa'. Meta jien lil dawk ta' madwari ngħixhom u nħosshom bħala ħuti. Dakinhar. Għalhekk il-magħmudija grazzja, il-magħmudija hija don, il-magħmudija
mhijiex storja tal-passat, mhijiex ċertifikat fuq karta, imma rigal kbir li aħna msejħin ngħixu kontinwament. Il-mulej jatina verament li ngħixu dan is-sagrament kbir li huwa il-bieb li jtina l-possibilità biex nimitaw biex insiru bħal Ġesu, biex nikbru bħala Kristjani, biex Kristu jikber fina. Issa illum flok il-kredu ser isir it-tiġdied tal-wedid tal-Magħmudija. Ħuti Jeżjes, bil-misteru tal-għejd aħna ntfinna ma' Kristu fil-Magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Issa li temmejna tħejja tagħna matul ir-Randan, inġeddu l-wedid tal-Magħmudija mqazza li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emir kollu tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja imqazza Kattolika. Tiċħdu lix-xitan, iva niċħad. Tiċħdu l-emir kollu tiegħu, Iva niċħad. Tiċħdu tlellejx kollu tiegħu, Iva niċħad. temnu falla l-missier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marija Verġni bata miet difnuħ għam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisejn, fil-maħfra tad-Dnubiet u fil-qawma mill-imwiet. Iva nemmen. Eżjes, din il-fidi tagħna li aħna l-koll niftaħru li nemnu u Alla li jista' kollox Missier Sidna Ġesu Kristu iħarisna bil-grazzja tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Issa l-isqof ser jinżel u ser irrox fuqna l-ilma tal-Magħmudija. Waqt dan il-ġest nagħmlu is-sinjal tas-salib. Ħuti Jeżjes, fil-Magħmudija aħna rċevejna l-Ispirtu li jikkonsagra lil Ġesu ta' Nazaret bħala l-Mulej u Kristu. Ew nitolbu lill-Missier u ngħidulu Mulej, sawwab fuqna l-Ispirtu tiegħek. Mulej, sawwab fuqna l-Ispirtu tiegħek. Għal daw kollha li huma mamdin fi Kristu biex jinaqdu fl-imkien bħala l-poplu tiegħek u li hu l-Knisja, nitolbu. Mulej, sawwab fuqna l-Ispirtu tiegħek. Għal bnedmin li għadhom ma semgħux bi Kristu
biex jaslu għad-dawl tal-fidi u jilqgħu il-Vanġelu. Nitolbu Mulej sawwab fuqna l-Ispirtu tiegħek. għal ġenituri u għal parrini ta' trabi li jirċievu s-sagrament tal-Magħmudija biex jifmu id-dmir serju tagħhom li jedukaw lil dawn it-tfal fil-fidi bl-eżempju ta' ħajjithom. Nitolbu Mulej sawwab fuqna l-Ispirtu tiegħek. għalina biex nirrispettaw lilna nfusna u lil ħutna bħala tempji ħajjin li fihom jammar l-Ispirtu Santu li rċivejna fil-Magħmudija. Nitolbu Mulej sawwab fuqna l-Ispirtu tiegħek. Missier, inti konsagrajt bil-qawwa tal-Ispirtu Santu lil verb tiegħek magħmul bniedem u ħtartu bħala dawl tal-ġnus. Għati lilna llum li qed niċċelebraw il-misteru tal-Magħmudija tiegħu li nisimgħu leħen ibnek il-Ażiż li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa. Kien Alla li fil-bidu offra lill-Ibnu Ġesu u imlih bil-qawwa tiegħu. Ejjew inroddu ħajr lil mulej Alla tagħna billi nresqu dawn l-offerti tagħna. Filwaqt li l-offerti jitresqu lejn l-altar nissieħbu fil-kant. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' jismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn id-doni li aħna qed nofrulek brat ta' ħajr, tal-li wrejtna lil ibnek il-Ażiż, għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sakrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina u jneħħid nubiet tad-dinja u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
il-mulej ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħasil ġdid fi xmara Ġordan u semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemnu li l-verb tiegħek għammar fostna u bl-Ispirtu Santu li niżel fuq f'sura li tidher bħal ħamima kulħadd jaraf li inti konsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u battu jxandar il-bxara tajba lil foqra. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla jeda jintennu lil kobor tiegħek. Hosanna Gloritas Spiritus. Hosanna, Hosanna, Hosanna Gloritas Hosanna, Hosanna Gloritas Spiritus. Hosanna, Hosanna, Hosanna Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull-mewt tiegħek mulej, jinxandru bil-ferħ il-qawmi u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar fil-qadija tiegħek benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, Nazzareno Marija Xerri, Giuseppi u Giuseppa Karwana li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għameli kif huma bil-mamudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Giusepp, mal-Apostli, ma' Sant'Urs la Verġni u Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbeberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-frott ewlieni tal-Mamudija huwa li aħna għandna fina l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu ta' Alla, biċċa minn Alla. U bil-qawwa ta' dan l-Ispirtu aħna nistgħu nduru lejh u ngħidulu Abba Missier, nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħatija lina. Iddaħħalniex fi tiġrib, issa ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Issa għid kelma waħda u ruħi tkun inferi. Fil-ħin li fih Ġesu kien qiegħed jitgħammed, il-missier instema' jgħid: dan huwa ibni l-għażiż li fih ħsieb til-għaxqa tiegħi. Nilqgħu l-istedina li l-mulej qed jagħmlilna f'dan il-mument ta' tqarbin biex fina wkoll
il-missier isib il-għaxqa tiegħu. Nersqu għat-qarbin bi spirtu ta' talb u ġabra fil-waqt li nkantaw flimkien. Nitolbu. Il-qamu lej dawn id-doni li aħna qegħdin nofrulek brat ta' ħajr. Talli urejtna lil ibnek il-għażiż, għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina u jneħħidnu biet tad-dinja u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inwassal l-ħar avviżi tal-parroċċa, nfakkar li dal-għodu sa nofsinhar neqsin kwart ikunna Patri Kapuċċin disponibbli fis-sagristija għal dawk li jixtiequ jersqu għas-sagrament tal-qrar. Dawk il-koppji li qed jitolbu s-sagrament tal-Magħmudija fix-xhur ta' Jannar u Frar, ġentilment mitlubin jinformaw l-uffiċċju parrokjali biex isiru l-laqgħat ta' tħejja għas-sagrament tal-Magħmudija ta' wliedhom. Infakkar li għada it-tnejn u nhar il-ħamis ikompli l-katekiżmu tal-iskola primarja kif ukoll dawk tal-Form 1. Il-ħarġa li jmiss għall-anzjani u r-romol ser tkun it-23 ta' Jannar. Il-membri tal-mixja neokatekumenali jixtiequ jinformaw li ser jibda grupp ta' katekezi għada it-2 11 ta' Jannar. Il-laqgħat ikunu nhar ta' tnejn u nhar ta' ħamis fis-7 u kwart fis-sala parrokjali tal-Fontana.
Is-Soċjetà Filarmonika Leone qed tfakkar il-50 anniversarju mill-ftuħ tal-Każin u t-Teatru tal-Opra Aurora permezz ta' numru ta' inizjattivi l-ewwel fosthom kunċert li ser isir is-Sibt 24 ta' Jannar. Bħalissa qed jinġabru l-abbonamenti ta' rivista Il-Ħajja Fawdex min jixtieq jabbona f'din ir-rivista iħalli ismu kunjomu u l-indirizz fl-uffiċċju parrokjali. Eċċellenza dalodu fisem il-Kapitlu Katedrali, fisem is-saċerdoti li naqdu f'din il-komunità, fisem il-poplu Talla, mhux biss hawnhekk imma fid-djoċesi kollha Tawdex, inwaslulek awguri doppji illum huwa l-birthday tiegħek kif ukoll l-anniversarju tal-magħmudija tiegħek. Nawgurawlek u jżommuk fit-talb tagħna. Grazzi nitolbu għal xulxin, nitlob għalikom, grazzi mill-qalb. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. iberikkom u jħariskom għalla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.